Id-deputati li jiġu bil-mekkaniżmu ġdid tal-ugwaljanza mhux se jkunu tat-tieni kategorija. Dan sostnih il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività fi spazju kreattiv li fakret is-70 sena mit-twaqqif tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Mistoqsi dwar bosta temi, il-Prim Ministru tkellem dwar il-liġi ġdida li hemm għad-diskussjoni bħalissa fil-Parlament. Dik li ġib iżjed rappreżentanza ugwali bejn sessi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Li ma rridux inħarsu lej dak il-persuni li jitilgħu bis-saħħa tal-mekkaniżmu bħala deputati tat-tieni kategorija. Dak ikun żball fatali li nkissruh il-kunċett. Le, dawk id-deputati mhumiex se jkunu tat-tieni kategorija imma ugwali u importanti daqs kull deputat ieħor. Il-Prim Ministru qal kif dan il-mekkaniżmu huwa l-20 sena li ġejjin u saħaq kif jispera li dan il-mekkaniżmu jitwaqqaf qabel għax ma nkunux neħtieġuh iżjed bħala pajjiż. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif iż-żgħażagħ huma l-preżent u huma l-mexxejja tal-lum. Qal li huwa jemmen fiż-żgħażagħ u jrid jara iżjed kandidati żgħażagħ fl-elezzjoni li jmiss u ta' warajha. Dr. Abela qal kif minn Marzu lil hawn il-priorità tal-Gvern kienet li jsalva l-impjiegi kollha waqt il-pandemija u għalhekk il-Gvern ħareġ diversi paketti sabiex jgħin lin-negozji u lill-ħaddiema. Qal kif il-Gvern qed iżid l-istipendji sena wara sena. Semma li l-istudenti li jkomplu l-iskola jingħataw sena b'xejn ta' internet u trasport b'xejn għaż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru semma kif il-Gvern qed jaħdem sabiex is-settur tad-diżabilità ikompli jissaħħaħ u qal li l-erba' se jmur l-iskola fejn tattendi żagħżugħa Naomi li kellha ġurnata mal-Prim Ministru ftit tal-ġimgħat ilu. Dwar l-ambjent, Dr. Abela qal kif fl-aħħar Kunsill Ewropew f'Diċembru li għadda, il-mexxej Ewropej qablu li sal-2050 il-kontinent Ewropew ikun ħieles mill-karbonju. Qal kif ras ar-ras pajjiżna huwa l-inqas li jħammeġ mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dwar it-trasport, il-Prim Ministru qal kif pajjiżna jrid jimxi sabiex jagħmel il-qalba għall-użu ta' karozzi elettriċi. Saħaq kif ma jridx ipoġġi pis fuq in-nies u jeħtieġ nużaw il-fondi Ewropej. Is-sigriet hemmhekk issa kemm aħna se nkunu kapaċi wkoll fuq livell ta' Kunsill Ewropew u mal-Kummissjoni Ewropea li l-fondi Ewropej li rnexxilna ninnegozjaw b'mod tajjeb is-sena li għaddiet inkunu nistgħu nużawhom għal din il-qalba. Għal-qalba minn vetturi li jaħdmu bil-fuel, bil-fossil fuels, bil-fuel tradizzjonali, diesel, petrol, għal flotta ta' vetturi privati wkoll li taħdem bl-electrification. Il-Prim Ministru semma kif mill-ewwel tas-sena l-importazzjoni tal-plastik waffqet, fejn din il-miżura se tkompli tgħin fil-ġlieda sabiex pajjiżna jkun iżjed nadif u l-proġett ta' €9 tal-ġenerazzjoni tal-ambjent mill-iskart se jkompli jgħin f'dan is-settur tal-ambjent. Waqt din l-attività tkellmet ukoll mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela li saħqet kif iż-żgħażagħ kienu katalisti sabiex għamlu diversi bidliet. Tkellmet dwar kif il-pandemija laqtet is-saħħa mentali ta' kulħadd u ħdej pajjiżi oħra minħabba li kellhom jew għadhom bil-lockdown Malta ma kellniex daqshekk impatt. Hija ħeġġeġ liż-żgħażagħ li jekk iħossuhom waħedhom u jkollhom mument ta' sfida sabiex jersqu l-quddiem u jitkellmu. Hawnhekk ukoll semmiet il-ftuħ ta' klinika fil-komunità. Is-sena li għaddiet il-Ministru tas-Saħħa u fejn ukoll akkompanjajtu jiena nedejna klinika ġewwa ħal-Qormi fejn il-servizz tas-saħħa mentali ġie trasferit minn Mater Dei għal klinika fil-lokal. Bil-ħsieb illi hemmhekk ikun hemm il-tim holistiku illi jindirizza il-problemi tas-saħħa mentali.